Majċa Sena 2018 Ħelli ma namel diska ta' tip żmien Mid-derra ġejna wasalna l-wahda Tlaqna Ijet fuq ballun bir blartu l-ilma Immexxi bil-ħin ġo sistema skorruta fej kollox kien pjanat Inventat f'moħna programmat biex in-nies tibqa' muta Waqt il-grim xula li tmexxi id-dinja Tkompli toqtol u ddaħħal il-flus bowta Dik li fa mill-ispazju tikkontrolla l-bniedem Depopolazzjoni f'moħħa tkun dejjem pinġuta Trid tiftaħ it-teletajn mhux biss għajnejk Biex tinduna li qed ngħixu fuq globu ta' nejk Trid tkun taf xi tfisser it-teletajnejn dik li taraf Tħares lejn din insejħu la dinja u tinduna verament x'insaraf Nibdew b'dik il-ħewwitza li fl-għodu Mattejja u l-kaffè Trid tidduq dik ġiet maħluqa biex il-bniedem jingħatu l-numru tal-poplu ma jibqax tira l-fuq dak iż-zokkor jew zukkarina Li forsi titfa' nos kuċċarina Dak il-vizzju li jmardek u dak tibda bism il-ċina Tiftaħ il-bitta barra biex tagħmel komunikazzjoni ma' nistrumenta dak li ġiet programmata lih b'ripetizzjoni Biex tmur għax-xogħol bħal kull bniedem f'dil popolazzjoni ta' bil-fors bil-polmun tifiltra l-poluzzjoni tal-fabriki li fihom stess irridu naqala u lira tminsi qed impoġġi fuq post kuljum sakemm talaq 60 u tasal biex tirtiri jekk tasol mhux li tikkonsuma llum falinu biex ħajtek jagħmel lek qasira jtuk mhux il-libertà ħajja pjanata f'dinja żira dan każ fejsak fl-Ungerija minn qabel kollox kien pjanat ilma fuq li xkafef kien nies biex jinbeħ kollu stivat in-nies tixtri u tixrob għax l-ilma kien ċaru pakjat sakemm dew jimordu wieħed għax l-ilma kien kollu kontaminat u issa bdejna fuq dan kollu li tikkonsuma hemm il-koka l-ħelu l-alkoħol is-sigaretti għal jibrak ħadd mhu jinduna illi daw jinbijaw għat-tapposta biex jimexxuna fejn iriduna f'depopolazzjoni bi prodotti li lilna joqtluna u l-ħelu u l-koka kulur zokkor fin u kimika jekk tħaddem l-intellett tinduna xetetuna sens ta' skola bażika mhux l-iskola li tefawna fija skola li ġib il-prattika skola li ddaħħallek f'moħħok biex toħroġ l-idea tiegħek fil-tattika kombat hemm l-alkoħol li jiġi qabel l-irmiet tipprova ġissib is-soluzzjoni fejn jekk għandek naqra nkwiet għax bla ma tibda tinduna sara weħeda tibda tiżdied tħossok ħażin tmuranti ta' bibjgħidlek ma radlek il-fwiet kombat hemm is-sigaretti li kuljum jinbijaw bil-pakketti jekk tħares kif iġibuk minn ġewwa taqaf pejjeb u mhux tirremetti internet swed faħma sew ma jiffunzjonax ħabba d-difetti li jagħmlu sigaretti tħallas għal-mewbek mal-kannabis huma stretti iva semmejt il-pjanta tal-kannabis m'għandix għalfejn id-dejja u issa kull ħaġa d-dinja jbeħħa fl-ispiżerija xi fejja mart kroniku depressjoni moħħok wessaħħulek jekk ikun dejja moħħok tiftaħulek inkluż tnaħħilek l-emozzjoni ta' dwejja hemm huma mhux boloħ mhux ħajtuk il-kura li ssiba x'ħin trid u ma jġeluk tħallas flejjes barika l-ħares qatt inti marid tħallas is-servizz għall-makkinarju għall-pilloli daw taħseb xi laħa jagħmlu lek ġida u ġeluk tibda tiktar u daw taħseb li jekk jimxu jitfid ejja jitfid kollha flimkien jagħmlu komunikazzjoni biex joħolqu strateġiji ġodda għal depopolazzjoni lil poplu jsaħnu biex jiġġieldu meta tasal l-elezzjoni jekk tiftaħ it-teletajn tara li din mhux opinjoni lanqas deċiżjoni din vendikazzjoni u ma tistax tieħu azzjoni għax jollu b'xi esplużjoni l-uman mem li biddoni jekk ikollu inspirazzjoni imma mhux bil-manipolazzjoni li jitimgħu minn ġo televiżjoni